Jibda x-xahar ta' Novembru u mexxejna wkoll is-sija ftit tal-jemilu. Imxew ukoll ix-xogħlijiet f'Malta u Għawdex fil-fatt naraw x'ġara din il-ġimgħa. Se jsir pont fi via l-avjazzjoni l-ewwel wieħed tal-għamla tiegħu. U jitkompla x-xogħol fi triq Bormla bejn Żabbar u Żejtun. U finalment nitkellmu fuq triq Ħalqormi bejn Ħalqormi u Ħalluqa. U dan li qed taraw warajja huwa disin ta' pont li ħajaqgħad naħa ma' oħra fi via l-avjazzjoni. Da sajf via l-avjazzjoni fil-fatt saru l-xogħlijiet fuqha u twessat għal 5 korsiji għal karozzi u hemm żewġ korsiji żgħar għar-roti. Issa li jonqos huwa li jinbena dal-briċ min-naħa l-oħra biex dak li jkun miexi u nkella dej bir-rota jkun jista' jaqsam b'mod faċli min-naħa l-oħra. Il-pont ħajħu post il-Pelican Crossing li hemm bħalissa biex bekk ir-residenti ta' Ħalluqa u l-Gudja jaqsmu b'mod sigur u faċli. Ħajjin ukoll l-istudenti tal-ITS li qegħdin biss ftit pass il-bogħod u anke lil dawk in-nies li ħajkunu qed jimxu biex imorru lejn l-ajruport. U hemm ukoll ħafna u ħafna ħaddiema li jaħdmu fl-inħawi. Ix-xogħol tal-bini fuq dan il-pont ħajbda fix-xogħol li ġejjin. Il-pont ser ikollu disinn ġdid għal Malta b'żewġ rampi fit-tont waħda kull ġenb u b'żewġ liftijiet biex ikun aċċessibbli għal kulħadd. Se jaqgħad ukoll dawn il-waqfiet tal-linja din in-naħa ma' dik ta' kontra tagħha naħa l-oħra biex bekk dak li jkun tkun iżjed faċli għalih biex jaqbad tal-linja. Infrastructure Malta qed tippjana pontijiet oħra bħal daw f'lokalitajiet differenti. Ninsab bħalissa fi triq Bormla, magħruf aħjar jew iktar bħala t-triq taċ-Ċawsli, li hija triq bejn Ħażabbar u Żejtun. Tajb li ngħidu li d-triq qed terġa' tinbena mill-ġdid b'investiment ta' 4 miljun euro. Fost l-affarijiet li se jsiru f'din it-triq huma waqfiet aktar siguri għal min jivvjaġġa b'tal-linja, kif ukoll korsija maqtuha għalija għal min ħajkun qed jivvjaġġa bir-rota jew kellha bil-mixi. Bħalissa bħalma tistgħu taraw qed isir ix-xogħol ta' taħt il-livell ta' triq. Bħal bini ta' pedamenti ta' taħt il-korsija ta' triq u anke ħajaddu ovvjament is-servizzi mill-ġdid. Elettriku, drenaġġi, dawl u anke telekomunikazzjoni ovvjament minn taħt it-triq. Qed issir ukoll sistema ta' kanen u ġibjuni biex it-triq ma tibqax tereq. Biex isiru x-xogħlijiet bħalissa hawn biss korsija waħda miftuħa li dik miż-Żejtun li tagħtiha l-Ħażabbar. Iżda jekk tixtiequ rotta alternattiva biex tkunu tistgħu tmorru minn Ħażabbar għaż-Żejtun intkom tistgħu tgħaddu minn triq Ħaltarxien illi tranġat is-sajf li għadda. Triq Ħalqormi ħadd titwessa għal 4 korsiji. Fil-fatt Infrastructure Malta diġà bdiet it-tħejjijiet tagħha biex kemm triq Ħalqormi kif ukoll triq San Tomas jitwessaw u minn żewġ korsiji jiġu b'4 korsiji kif ukoll se jkun hemm korsija oħra għal dawk li huma roti. Dan it-titjib se jkompli jibni fuq dak li diġà imbena fit-triq l-avjazzjoni kif rajna ftit qabel. Fil-fatt il-korsija ġdida f'din it-triq diġà qed tgħin biex nies li jkunu ġejjin minn naħa tal-Gudja, Ħalsafi, Ħalkirkop il dawk in-naħat tiffaċilitalhom ħajjithom biex jaslu fil-parti ċentrali ġifieri n-naħat ta' Ħalqormi. U dawk kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Infakrukom għal aktar informazzjoni jew like jew subscribe. Ħalli dejjem iżommu rwieħkom aġġornati.